Il-Partit Nazzjonalista jinsab fi stat sħiħ ta' konfużjoni rigward il-każin tal-Ħamrun. Dan derċar waqt konferenza l-aħbarijiet tal-istess partit l-4 nofsinhar, hekk kif Fan News propju staqsa jekk dan il-każin u se jerġa' jinfetaħ xi darba. Fil-fatt staqsejna dan lil Paula Mifsud Bonnici li tikkontesta fuq l-ewwel distrett li inkorpora fih il-lokalità tal-Ħamrun. Iżda Mifsud Bonnici farfret il-mistoqsija fuq l-amministrazzjoni tal-partit. Jiena minix qiegħda fl-amministrazzjoni huwa l-Kunsill Amministrattiv li jieħu deċiżjonijiet dwar il-gażini ġewwa Malta. Wan jistaqsa dan hekk kif kien ġie żvelat ftit tal-jiem ilu li l-kap nazzjonalista Bernard Grech qatt ma jafx deċiżjoni se jieħu dwar il-każin tal-Ħamrun li dwaru reġa' ġlied fil-Partit Nazzjonalista. Dan wara li viċi kap Elix Perici Kalaxxone insista li l-każin jerġa' jiftaħ mill-istess nies li mħallowx li l-kap jidħol fil-festa ta' San Gejtanu f'Awwissu li għadda u minħabba fekk wieħed minn ta' Grech spiċċa jaqla xeba u kellu jiġi operat għal ġrieħi li sofra. Dwar dan ukoll infetaħ każ fil-qorti. Kienet il-Gazzetta Kulħadd li żvelat dan l-iżvilupp ġdid brabta mas-saga tal-istess każin hekk kif reġa' ġlied kbir fuq il-kwistjoni tal-każin tal-Ħamrun li nalaq fis-sajf li għadda wara l-episodju umiljanti għal kap Bernard Grech, il-barmen tal-każin Manuel Attard u ferm qrib tal-ex kap Adrian Delija u Mario De Marco. Fil-fatt kan vażer ta' dan tal-aħħar, il-fazzjonijiet ta' tnej komplow bil-pressjonijiet biex il-każin jerġa' jiftaħ mill-istess barmen jew raba tiegħu. Sigħat wara li ġiet żvelata din l-istorja fuq xandir, Bernard Grech ikkonferma li laqqas deċiżjoni fuq każin tal-partit tiegħu stess mu kapaċi jieħu. Il-Ħamrun għalaqt il-każin għal numru ta' xhur. Fil-mument opportun naraw x'deċiżjoni nieħu il-qudiem. Id-diskussjoni fid-Dar Ċentrali spiċċat iddur fuq dan il-każ u qajjem furur kbir fuqu fi żmien meta il-Grupp Parlamentari Nazzjonalista suppost qed iwieġeb għal budget. Dawk qrib ir-raġel li ġie ferud biex xeba minn nazzjonalisti stess Noel Mifsud Bonnici qed jgħidu li hu inaċċettabbli li l-każin jerġa' jiftaħ. Il-vittma tal-aggressjoni wkoll inserta kuġin ta' Paula Mifsud Bonnici.